Mela, ħirġi minn elezzjoni u din taħdida kelli ta' ma' żewġ politiċi oħrajn ma' qatt ma' membru parlamentari u żgur qatt ma' ex-kap ta' partit. Speċa ħirġi minn elezzjoni fej kellek id-doppju tan-nies li ma votawx, id-doppju tan-nies li votaw. Sorry? Iktar li ma votawx. Jekk dawk li ma votawx imbagħad li ħassru l-vot. Eżatt, għandek id-doppju tan-nies li ma votawx, għandek id-doppju tan-nies li ħassru l-vot, għandek id-doppju tan-nies li votaw it-tielet partit u d-doppju tan-nies li ma ġabrux il-vot. Kena l-liċken voter turnout mis-66, għalfejn qed ngħixu f'perjodu fejn l-elettorat għandu għandu nuqqas ta' fiduċja. Disenchantment with the major political parties. With the major parties. What has led to that? One, mhux qed tiġi Malta biss qed tiġi fl-Ewropa kollha. So it's the democratization iktar mifruxa u allura n-nies li m'għadhomx sort of in-naċ wara ir-raj assolut u leader assolut tal-partit, ġifieri id-dominju kien hemm żmien il-Knisja kellha dominju politiku. Beda jnaqqas. Naħseb spiċċa f'Malta llu. 50 sena ilu kemm. Dominju kellha. Ekku. Qed jiġi l-istess bil-partiti l-kbar. Barra pajjiżna twildu ħafna partiti iżgħar. Ġa Franza kellek splinter party, speċi mbagħad literalment overnight id-domina. Sissa ma rajniex dak il-fenomenu f'pajjiżna, ġifieri mhuwiex tal-iskantament. Ma qed tistenna ġifieri t-tielet qawwa. Mela tiġà twildet it-tielet qawwa. Inti l-ewwel sejħ lilek innifsek political atheist ma nafx użajt il-kelma. Dik it-tielet qawwa u ġifieri illi fej qabel kellek il-92-3% plus li dejjem imorru jivvotaw il-partiti tagħhom minn ġufommi dejjem hekk twilittu hekk immut, eċetera. Qed tispiċċa. U għandek dan il-cohort kbir ta' nies illi minn għalija xi sebgħin il-fruħ, proportionately it's a substantial chunk, illi m'għadhomx jiena blu jew aħmar. Qed jiddifidaw, qed isaqsu. Mhux taħseb dik it-tendenza ħad kompli tikber? Mhux naħseb. Statistically, I think I'm very confident that it certainly will. Żewġ partiti naqsu, it-tnejn huma. Il-Partit Nazzjonalista naqqas iktar mill-lejl. U inti kif tipperċepija din il-ħaġa bħala xi ħaġa tajba? Ejja, soċjetà tajba. Xi ħaġa tajbu. Għax tfisser li għandna iktar independent thinkers, iktar nies li huma ma bdiet tintuża l-kelma. Political orphans, minna li għanti sejjaħt li l-għin nifsek political atheist, no? Political orphans, xaħġa. Di tal-il-tima politiċi ġili smajta, zed. Is it a bad thing fil-sens, inti għandu għalfejn nikollok il-sort of l-identità tijak tkun marbuta ma' partit. Forsi, jena, idealment illi kollok elettorat. Illi kull elezzjoni kun xem bżewġ partiti t-taw erba, detail għal-moment, għas-saħħa dan l-argument, illi għajdu isma' fuq il-prestazzjoni tal-aħħar 5 snin, fuq il-policies il-ġodda, fuq issa jekk ikun hemm affarijiet li huma ta' valuri jew ta' prinċipju fundamentali, inti taf tgħid li jiena qatt mhux se nivvota lil partit ħammur lura waħda minn affarijiet li semmejna illi jiffavorixxi l-abort pereżempju. Di prinċipju mhux għax jiena blu jew aħmar jew aħdar jew roża jew whatever, di prinċipju. Any party who dak jiena m'iniex kapaċi nassoċja miegħu. Pero eventualment meta n-nies jiġu biex jivvotaw minnu l-aqwa illum biex jgvernana fil-5 snin ġejjin, da mhux għal dejjem, mhux reliġjoni jew familja, xi ħadd li kapaċi minnu l-aħjar, għalfejn m'għandux ikun hemm l-oġġettività illi skont il-prestazzjoni u skont il-proġettazzjoni li qed jippremetti dak il-partit partikolari tivvota hekk. I think it's healthy for a country. Mela, tlaqna?